Distinguished guests, ladies and gentlemen, the service sector in Malta was not affected. Unemployment remains among. Kem kelma li nassoċjawha mal-budgets hija l-kelma miżuri. Wieħed jisma' l-miżuri, miżuri li jolqtoh, miżuri li ma jolqtoħx, miżuri li jolqtoh tajjeb, miżuri li ma jolqtoħx tajjeb. Imma hemm miżuri u miżuri. Żgur li mhumiex affarijiet li wieħed li qegħdin hemmhekk diġà, jiġifieri l-ispiża tal-gvern globali taqbeż il-biljuni sew. Imma u tikkonċerna miżuri, però miżuri tal-passat. U allura il-parti kbira tal-budget huwa konferma tal-affarijiet li kienu u se jibqgħu. S'intendi wieħed irid jaġġustom inħabba l-prezzijiet jew inħabba li l-dispiża forsi tiżdied jew inkella tittonqos, eċetera, eċetera. Però meta niġu għall-miżuri, wieħed qiegħed jirreferi għall-miżuri ġodda. Issa anka hawnhekk tul dawn l-aħħar seba' snin ta' budgets kellna ħafna miżuri. Il-parti kbira kollha jissemmew bħala miżuri ta' benefiċċji, miżuri pożittivi. U allura wieħed minn lat ekonomiku tajjeb li niddistingwu bejn miżuri u oħrajn. X'irid ngħid b'din il-ħaġa? Irid ngħid li għalkemm miżuri ta' benefiċċji jew ta' benefiċċju għal dak li jkun ma jqogħodx jiddistingwi da' x'inhu lan aħħari tiegħu mill-lat wieħed qed jiddisinja l-budgets iva. Jiġifieri nieħdu pereżempju, kien hemm miżuri li jagħtu servizzi b'xejn. Għandek il-childcare li beda jingħata b'xejn fejn qabel kienu jħallsu issa qiegħed ma jħallsux. Għandek it-trasport tal-iskejjel, speċjalment għal-iskejjel privati tal-Knisja u oħrajn, fejn kienu jfal tal-iskola jħallsu jew il-ġenituri tagħhom jħallsu u l-gvern ta' dan is-servizz b'xejn lil kulħadd. Għandek ukoll il-fatt li qabel kienu jħallsu il-miżati fuq meta japplikaw biex jagħmlu eżamijiet u dawn ġew imneħħija u allura il-gvern qiegħed jagħmel dan għalihom. Għandek il-mediċini li minn sena l sena dejjem jiżdied il-numru ta' mediċini fil-formolarju u dawn, bħal ma nafu, il-gvern ta' kelma li dawn il-mediċini jibqgħu b'xejn għal min u intitolat għalihom. Nibqgħu sejrin hekk insibu ħafna servizzi b'xejn li huma ta' benefiċċju. Però mill-lat ekonomiku, mill-lat il-fatt li iwassal biex l-ekonomija tikber, li jwassal biex l-ispiża tibqa' kontrollata u l-pajjiż minn deficit jaqal surplus, ikunu miżuri differenti. Miżuri li bil-Gliż ngħidulhom structural reforms, jiġifieri għaliex jirristrutturaw l-ekonomija, ikunu qegħdin jaffettwaw l-imġieba ta' dak li jkun biex jitħajjar jagħmel xi ħaġa li tiswa għalih imma tiswa wkoll għall-ekonomija. Fost dawn għandna naħseb li l-ewwel l-ikbar miżura li ħadha l-gvern li ċaqalqet bil-kbir l-ekonomija b'mod pożittiv għaliex kienet ta' dannu u ta' piż kbir fuq il-familji u fuq il-kumpaniji speċjalment iż-żgħar kienu t-tariffi tal-enerġija. It-tariffi tant kienu għoljin illi kienu qegħdin bħal mażra monq nies fin-negozju, mażra monq il-familji Maltin u Awċin. U meta tneħħiet il-pajjiż ħa nifs u l-gvern għalhekk mexxi għal quddiem din il-miżura ma qatx jistenna l-lene Malta tagħmel il-profitti meta qalbet jew inkella dak il-kumpanija meta bdejna nixtru bil-gass li kienet sentejn wara, imma mill-ewwel għadda dawn is-savings, dawn l-ifrankar lill-poplu u mbagħad is-sena ta' wara lill-kumpaniji. U dik bidlet l-ekonomija,
tata nifs u għalik dik il-miżura għalkemm hija ta' benefiċċju hija speċjali, hija ta' ristrutturar, għandek magħha d-deċiżjoni qalbiena biex ngħidu hekk li inti għal tliet snin sħaħ taqta' it-taxxa tal-income tax. Fil-fatt erba' snin għaliex ir-raba' sena mbagħad tajna roħs fit-taxxa għal min ma benefikax fl-ewwel tliet snin. Ma l-ewwel tliet snin il-waqa minn 35 għal 25 swiet il-fuq minn 40 miljun, imma kienet importanti wkoll biex tagħti nifs. Ġviri, fil-waqt li qed tibbenefika lil dawk il-familji, imma fl-istess qed tagħti nifs ħall-ekonomija tibda ddur ir-rota. Kellna wkoll skemi, speċjalment il-free child care li semmejt, però il-child care mhux biss qiegħda tagħti rigal lill-familja għal kull wilt ngħidu aħna 4,000, 5,000 skont l-użu ta' dan il-child care, imma l-iskop warajha kien illi n-nisa ta' dar li jixtiequ li jaħdmu, li huma kompetenti, kwalifikati, kapaċi, jixtiequ jaħdmu, però l-ispiża ta' child care kienet qed iżommhom id-dar, dik waslet biex iktar nisa jipparteċipaw fid-dinja tax-xogħol. U fejn konna l-aħħar fl-Ewropa, bdejna nimxu l-qudiem u qegħdin minn ta' qudiem dik li hija parteċipazzjoni tal-ħaddiema speċjalment ukoll tan-nisa. Magħhom kien hemm inċentivi oħrajn, l-inċentivi ta' tapering fejn inti single parent, xi ħadd long term unemployed. Qed ngħid għadnielu jekk inti tidħol fid-dinja tax-xogħol, int mhux biss taqla l-paga, ma tista' żomm parti kbira tal-benefiċċju li kont qed tieħu. Kien hemm min ma qabilx magħha, imma din waslet għal iktar minn 4,000, 5,000 li daħlu f'din l-iskema u għallek bdew jipparteċipaw u biha ifrankajna l-benefiċċji li kienu qegħdin jieħdu speċjalment fit-tieni fit-tielet sena. Jiġifieri wieħed irid jara li dan kien il-pjan tal-Gvern li ma kienx fil-vojt meta konna ngħidu il-budget mhuwiex accounting exercise, mhux li tgħotti n-numru bil-calculator u tasal f'numru, imma inti tfasslu b'mod li sa tdawwar l-ekonomija li minn ekonomija staġnata sa tiġi minn ta' qudiem u fil-fatt ġiet l-ewwel dak li huwa tkabbir fl-Ewropa. U għalhekk ngħidu minn fejn tlaqna u fejn qegħdin illum, għaliex wieħed li ma ġietx kombinazzjoni imma bġiet b'disin ta' miżuri. Jiena semmejt biss ftit minn dawn għax għandek il-first time buyer, għandek il-lajnuna li nagħtu lill-anzjani, eċetera. Però kollha kienu mirquma biex waqt li qed jagħtu l-benefiċċji lill-individwu lill-familja tiegħu ikunu wkoll qegħdin jagħtu kontribut kbir biex ikollok tkabbir ekonomiku, finanzi fuq bażi soda u għalhekk imbagħad ir-rating agencies jipremjawna billi tuna ċertifikat tajjeb. Inselmilkom. Distinguished guests, ladies and gentlemen, the service sector in Malta was not affected. Unemployment remains among them.